Keith Schembri, l-ex Chief of Staff tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, it-tnejn filgħodu siefer lejn it-Tuneżija. Dan fil-waqt li anke Neville Gafa u persuna oħra li kien jaħdem fl-uffiċċju tal-Prim Ministru ukoll siefru lejn it-Tuneżija. Ikkonferma dan l-avukat tal-familja Karwana Galizja Jason Azzopardi. Net News jista' jiżvela li dawn it-tliet persuni possibilment kienu jafu li jistgħu jissejħu jiġdu kemm il-darba joħorġu l-istejjer ta' Silvio Valletta u għalhekk għażlu li jitilqu minn pajjiżna. Dal-istazzjon jinsab informat li t-tira tal-Malta li qed jirreferi għaliha Jason Azzopardi telqet mill-Ajruport Internazzjonali Malti it-tnejn filgħodu fil-5:30 daqsin 5 u waslet Tunis madwar satejn wara. Minkejja li Keith Schembri jinsab taħt investigazzjoni mill-Pulizija ta' Malta għal kontra da dak li jiġri f'sitwazzjonijiet normali u qed jitħalla joħroġ mill-pajjiż. Fil-fatt dan huwa t-tieni pajjiż li żar minn meta ilu taħt investigazzjoni. Fil-waqt li Schembri ma jinsabx taħt arrest, l-Ispettur Keith ikkonferma taħt ġurament li l-ex Chief of Staff għadu taħt investigazzjoni brabta mal-involviment potenzjali tiegħu fil-qtil tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja, flimkien ma' aktar allegazzjonijiet fosthom tbabiż ta' evidenza u xogħol fantażma għal middleman Melvin Toma. Keith xed ukoll li Schembri iddikjara li tilef il-mobile tiegħu il-lejl ta' qabel l-arrest tiegħu, mobile li sa issa għadu ma nstabx. L-ex Chief of Staff tal-ex Prim Ministru irrifjuta wkoll li jagħti il-passwords tiegħu lill-Pulizija għalkemm issa huwa ċar li reġa' qiegħed attiv fuq il-linja li kien juża, tant li Net News kien żvela li hu reġa' attiva l-app Signal li tintuża biex jintbagħtu messaġġi segreti. L-uffiċċju ta' Keith Schembri fil-Kwartieri Ġenerali tal-Partit Laburista għadu qed jiġi infittex mill-Pulizija, filwaqt l-uffiċċju tiegħu f'Kastilja kien tħalla mingħajr sorveljanza u fih saru tfittxijiet 10 tim wara l-arrest tiegħu.